Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Jiena tafu x'inħobb nagħmel? Għandi diarju għal qalbi ħafna u fuq nikteb x'inkun għamilt matul il-ġimgħa. Ara, għandek it-tnejn, it-tlieta, l-erba', il-ħamis, il-ġimgħa, is-sibt u l-ħadd. U fl-ispazju ta' taħt kull ġurnata nikteb xi affarijiet sbieħ li nkun għamilt. U mbagħad meta jgħaddi ftit żmien, lena tiegħi niftaħ xi diarju antik, naqrah u nġeddet ftit il-memorji. Ara, il-ħamis li għadda tal-ġimgħa li għaddiet, mort il-lezzjoni tal-kant u żejjint id-dijarju bi ftit noti tal-mużika. Il-ħamis jiġi ir-raba' jum fil-ġimgħa. Fit-tmiem il-ġimgħa, nhar ta' Sibt u nhar ta' Ħadd, Zizi u sħaba ma jkollhomx wisq xogħol fir-razzett u għas-skola. Allura il-kol ikollhom ħafna ħin liberu biex iqattaw jilagħbu u jagħmlu affarijiet li jħobbu. Imma qabel xejn, nhar ta' Sibt kif iqumu, Zizi u sħaba jiżbarazzaw il-kmamar tas-sodda tagħhom. Min jerfa' l-ġugarelli f'posthom, min jagħmel is-sodda, min jitwi l-ħwejjeġ jew idendilhom puliti fil-gwardarobba u min jagħti daqsxejn ta' kinsa biex l-art tkun nadifa. U wara li jlestu jiltaqgħu quddiem ir-razzett. Illum se jmorru sajda fuq id-dajsa tan-Nannu Mario. Ara daqsxejn kif inhuma armati biex jistadu. Id-dajsa tan-Nannu Mario kbira u kannella. Għandha moqdif fil-ġenb biex bija jkunu jistgħu jaqtfu fil-baħar u d-dajsa timxi l-qudiem jew lura. Kif joħorġu f'nofs ta' baħar, Zizi u sħaba mill-ewwel jitfgħu jaqbdu jistadu. Tetu għandu qasba tas-sajd kbira u tonnu qabad xi ħaġa. Il-laħwa x'tiġbed, naħseb li qbad xi ħuta kbira tetu. Zizi u sħaba qed ikollhom ituħ daqqatit. Il-kol qed jiġbdu u fl-aħħar hawn mhux ħuta qbad tetu, dik żarbuna. Il-ġimgħa huwa il-ħames u l-aħħar jum tal-skola għal dik il-ġimgħa. Għax wara jiġu is-Sibt u l-Ħadd. U nhar ta' Sibt u nhar ta' Ħadd ma jkollniex skola, kull nhar ta' Sibt u nhar ta' Ħadd jiena nħobb immur xi dawra bir-rota fil-kampanja jew xi piknik mal-familja. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u sliem. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax sama aħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra